Radio 101 jiprezenta Rajt right, Malta Timbidel ta' Herbert Ganado. Jaqra Manuel Kauki. Malta, mis-sena 1947 bdiet tiżviluppa ruħa sewwa. It-traqat ġodda astru ħafna id-distanzi u għenu it-traffiku enormi tal-karozzi. Fl-1919, wara l ewwel gwerra, barra il-karozzi militari, kellna biss 64 cars. Fl-1974, bejn karozzi, buses u trucks għaddejna is il 60,000. Il-town planners fl-ħarnet ħarġu bl-idea grandjuża tal-Girdle Road li forsi għat s-seħ u kol. Kolla kemi għax diġa seħħet lawn u L-idea taħħom i li taddi tri wiesa għat traffiku bħal ċinturin ma' Malta biex it-traffiku jidġi xkil u ma jaddiġ mill-blit u mill-rħula. Din il-Girdle Road, skont it-Town Planners, għanda taqqat it-Tramontana ta' Malta marri kazoli, taddi minn barra il-gżira u l imsida il-ħamrun, il-marsa u raħal ġdijt, tasal sal-bib ta', sal, sal ta Hompex u sal kunvent tal kopuċċini tal-Kalkara f'xi partijiet skont it town planners kella ta' għaddi mill-abitat bħal Rudarjan, Valletta Street, fraħal ġdid. Din it triq ċinturin, tintlaħa mill-bliet u l-irħula li semmejt u mit-tletti bliet tan naħħa l oħra mil gwera din l idea ħadet l-um għanna Regional Road li taqbe San Giljan u ta' Slema gżira u l-imsida u titfacċa kważi f'tal pjeta. Għanna tri stupenda li mill mellieħa taħdi b'direzzjoni wahda ta' traffiku sa' Salini u mis Salini ta' Salsa Regional Road u fi żmien wis iqsar twaslek tal pjeta. triqat mill-pjeta u mill-blata l-bajda lejn il-belt l-lum u mill lisba u ma biġinajtek preludju armonjus ta' kapitali. Ajp li bejn il pjataw u l-furjana ma dux kunem fir rebbija dak it triumf ta' fjuri li kien ferra il-alb ta' dawkolla li kunu sejrina xol. Kem edin jitwildu trabi għat l Alda. Mal-posta ġew l-inviti għal tlet waħda tal-familja u tnejn tal-barranin. Qabel ma tagħmel ħbieb ġodda, aħjar tħares lejn figuritom għax dawn ir-regali ser jikluna. Ibda għażel ħbiebek fost ix-xuħ ta' sawra. Alda bdiet titħaq. Wieħed mill-inviti kien tal-parrukkir. Il-parrukkir li kelli miet u kull darba li kodna ta' xari għand xi parrukkir ġdid jew il-belt jew ir-rabat, wara ftit kien jibat li invit jew ser jammet jew ser zewġ l-tifla. Fil-fat, f'pajizna, da' sena wara li man stemax aktar it tisfir tal-bombi, beda jinstema bil-lejl u binar it twerziq ta' trabi. Faqqat dik li tissejjaħ l-esplużjoni ta' twelid wara il-biza u l-aks kbir tal-gwerra u l-esplużjoni tal-bombi. Fl-1939, is sena ta' qabel il-gwerra, twildu 8704. Fl-1942, fl-ar tal-gwerra, it-twelit nizel għal 6768. Mal-2000 inqas. Fl-1944 Malta ħarġet mil-gwerra. fl 1945 1945, 1946, erbgħin, it-twelid -it tela' jiġri għal 10.963, 10.998, 11.304, u 15, it-twelid tal-1947 rebaħ il-rekord fl-istorja ta' Malta. Illum it-twelid nizel għal nofs dawk il-figuri. Fil-aks, fil-ġuħ, fil-mart, fil-tajja, fil-taħbit u fil-batija tal-gwerra ma kien ċajta li kollok tarbija. Fil-ċokon ta' pajizna, bil-ħat kien taħt l-attakki kontinwi tal-ajru. Povri jommijiet, kif jajdinna l-Vangelu, għal ġranet tal-axħar tal-dinja li kienu tqal jew li kellhom it-trabi. Dana kollu l-bniedem wara l-paniku u twerwid tal-ewwel ġranet malajr donnu jaddatta ruħu. Ħaġa stramba, in-numru tan nis li ġennu fl-1942 l-ar sena tal-gwerra kien ta' 138 bis. 37 inqas mill-li iġġennu fl-1942. 1939 għad li l isbtar tal-mar tal-moħ tlestaw ħafna sodot. Anzi, in tan nis li mardu b moħom fl-1939 jajdinna dr. Paul Kassar kien inqas wieħed fl ħar 30 sena. in nis ma kellomx wis ċans juqodu jissummaw juqodu jarblu li l-om u jaħsbu fil-gwajt tagħhom. Kellom iħabirku biex jibqaw ħajjin. Fl-1945, meta spiċċat il-gwerra, il-numru zdiet għal-250, kważi id-doppju ta' dak tal-1942. Xuħut ma kellomx il-korraċ jerġaw jaffrontaw il-ħajja normali tal-paċi bil-problemi personali li reġaw sabu ma' wicċom. Imbat, In il-numru reġa beda niqsel fija bitċa studju interessanti u ta' psikologija soċjali. Il-mart, matul il-gwerra, minħabba n-nuqqas tal-vitamini, zdiet u zdiet sewa. Il-tuberkolozi fil-polmun, fil msaren fil-meningi, fil xalet sewa fil-1942. Il-mart tal-ħak, minħabba n-nuqqas ta' indafa fil-shelters, kifu kol it-trakoma ħadu bisħiħ it-tifojde għamlet straġi. Fl-axħar tal-Ulju tal-1943 tħallat id-drenaċ ma' mal-reservuata ilma ftaqali bħala effett tal-bombardamenti. Fortunatament l-autoritajiet sanitarji ma ma ndunaw. B'dana fl ewwel ġimata ta' wissu skopjat epidemija ta' tifojde li damet sejra sal-axħar tas-sena. Ġew rapportati 1.566 kas li minnom metu 202. U imbat ġit il-poljo. Kenemmo kol it-tifu at li saret gwerra faroċi l-ġriden. It-tifu marrat 199 li minnom metu 8. Tiskanta għanzi kif fċirkustanzi bħal dawn fl-1942 twildu 6768 tarbija tar li huma mal elf tarbija iktar mill-li twildu l-lum. U tifem kif wara dawk is-snin terribli fl-1944 it twelit sploda u trabi sinjal tal-ħajja reġew bdew nizlin mis-sema bħaxxita flok il-bombi. Il-popolazzjoni bit-twelid ek-oli bdit t bl blama. Jekk minnaħa fi zmin il-gwerra mitu nis iktar mis-soltu, mill-oħra t-istatajt li ħat ma emigra. L-eluf tal-gwerra għalek inġemow fil-karus tal-popolazzjoni f'Malta. malta Imma emm u kol spiegazzjoni oħra li t Il-għala il-popolazzjoni kienet edha tikber b'mod b ek allarmanti. Waqt illi fl-1937, mietu 5.385, 5.399, 1938, f 1944, 100, 3.700 bis, 4.160, u 100, 100, fl 4050 fl-1946 u 3838 fl-1947. L-lum, il il-mewt, għat li il-popolazzjoni zdiedet, nizlet madwar 3000 fis sena li ra rata tajba, meta t-paragona ma pajizi oħra fl-Europa. L-ġene tal-pajis saret taħjar il-medicini ġodda salvaw ħafna nisb, ħafna mart, li qabel kien joqtol bħat-tifojde, il-pneumonite, il-difterite, il denita taħlas. Imma liktar li sawa kien il-fat li il-mewt ta' trabi, li qabel kienet olja wisq għal-pajis Ewropew, bdiet tinżel bil-ġirja minn sena għall oħra Fl-moddi, najdu għahna mit-sena ilu, il-mewt ta' trabi kienet kważi tilħa il-ħamsin fil-mija. Vzożiti u kol, għat li muġdaqsek kien għadu għoli. Ma konċ t li f bojot jitbojot u ma konċ t li f tal-knejjes id u l-glorja. Fl-1939 il-mewt trabi kienet ta' 226 fuq kol-elf, kważi il kwart Fl-1942 fl-ar sena tal-gwerra talat 303 fl-1945 nizlet għal-144. Fl-1947 komplet nizlet għal-120, il-nofs ta' qabel gwerra, u baqad nizla samadwar 23 kol-1000 li fost laħjar rati ta' laħjar pajizi. Dari li trabi meta jkollum l-interite ma knux xejn jew jatu għom ilma fietel bit zokkor. u l u lar ħaġa għall interite U nuqasta ilma, meta it tarbija titlef ħafna ilma bl interite joqtol. is sulfanamatiċi salvaw mijiet ta' trabi ta' kull sena. Il-gwerra tal-professur Bernard kontra d-dubbin swietu O firm, isk, u l-propaganda u l-edukazzjoni tal-ommijiet swed ferm, għax bdew jissejħu l-tabib qabel ma jkun tartuis u joqodu għal dak li għajdilom. Ma baqawx jisimaw aktar minn dak li għajdu innanna t sija u l-ġerin. Għalek il-gwerra f'pajizna bl-antibiotiċi u bl-ġene preventiva diġit intensifikata spiċċat biex salvat iktar nis mill-atlet jekk mhux ħaġa fil-gwerra ġi żviluppat il-penicillin kif se jħullu f'pajjiżna. Wasal fostna fit 191944 ta' tal-1944 u ġie użat b'suċċess fuq mara li kellha id-deni tal-ħlas u s-sulfanamatiċi ma ħadmux fuqha. Il-penicillin salva. Fid-dinja meta hemm ir tajba kull deni ħudu bġit. għax minn kull deni blajnuna tal-allambirek jista joħroġ il-ġid. Id-dnub bis u id-deni fiħin nifsu. Id-deni li ħor jista jkun jek tħaras leħ warazmin dak li l-Inglizi -li jisejhulu tantajjeb a blessing in disguise. Il-gwerra serviet biex id-disciplinat u organizzat aħjar fuq il-kamp tal-battalja id il departiment tas-Sanità u l-isptarijiet. Il-Departiment dara jihu deċizjoni importanti u tamalajr. Meta spiċaw il-bombi, kenna għadu iħor moħbi taħt il-ġebel u il-rovini tal-bin il-mwaqqa. Kienu il-ġrieden li kienu dġa ġabu 199 kas ta' fl-1944 u fl-1945. Imma fl-1945 sabu għallijat iħor perikolus, il-briat. It-tifelti Jvanni vanni sabruħu fl-azzaret ma' ommu bl-iskarlatina, meta kenawn epidemija kbira ta' skarlatina u ta' tifu. Ftit xur faqqat il-pesta fl-1945 il-pesta kienet faċċat fin nord tal-Afrika u fil vant nofs Menem għaddit lejn Rodi, Taranto u Palermo. Madwar il-port kienem muntanji ta' ġebel im-muqqa. Il-ġrieden, bil-gwerra li saretilom kollox kienu għadhom irabbu l-lulidom. Ma sadaxjon os li fuq bastiment jasal ġurdin marit li jati il-marda l-ġrieden l oħra u li l-brijat jatu għal nis Fit-18 ta' ġunju tal-1945 tfaċċa l-ewwel kas ta' pesta. Ħaġa tal-aġeb. Fluganda il tajna ma' mart, imma xejn ma jbeżżak daqs il-pesta u l-pesta f'pajjiżek. Sal-aħħar ta' ġunju tfaċċaw bosta kazi u dan kien juri il-ġrieden morda kienu qegħdin imxerda mal-pajjiż. Kienet Epidemija serja. Damet kaxkar sana sħiħa u laqtet t-tmenin rruħ li minnom 122. Niftakar darba minnom sabni impiegat tal-orti. Tikkxifnix għax joqtluni. Il-kas tal-bira għadda il-lejl fit-tali u fit -tali, fit tali dar. l-azzaret l-kuntatti l-ohra imma ma jafux li għadda il-lejl il barra minn daru. Li billi qabel il-gwerra kont editur tal-leħen u president tal-azzjoni kattolika, bostanis baqaw jiġu jisibudi wissa jirrapportaw li ħaġa u wissa oħra. Kultant, kienu jkunu rapporti ta' daħ. Darba sabit nisinjura rasa sħuna u għalt li eċitata kważi titrijad bil-korla li kalla fuqa, il-banda la vallet daqqet l innu tal-papa u n-nies tal-kafe premier baqaw bil-qeda, ġejna vergogna, għara s set għamil. n-għamil, senjura, issa l-konċert spiċċa, xnistan għamil. jien fuq il-palk inkanta l innu tal-papa u najt l innies u mu bil-wifa. Imma din tal-rapport tal-marid bil-pesta li setan fetta dar li s sanitama ma tafx bija, abbini bil-responsabilità. Kelli immur insib lil professor Bernard u U nħallu dawk li mutu bil-mart u nerġu nirritornaw għat-trabi li jitwildu. Rata ta' t-twelid għabel il-gwerra kienet ta' 33.01 fuq kol-elf. Dġa kienet rata mill-iktar paragonabli bis ma dik tal-Italja fost il-pajjiżi tal-ponent tal-Europa. Fl-1944 laħqet 39.26%. Il-popolazzjoni kienet edha tiżdied b'mod allarmanti. Bdew jitwildu iktar imutu ħafna inqas u ma jemigra ħadd. Jekk natu ħarsa lejn iċ-ċensimenti naraw malajr kif il-popolazzjoni kienet qiegħda tikber. Immorru ftit lura fis snin Fi ċensiment tal-1881 il-popolazzjoni kienet ta' 149,782. F'tal-1891 165,037. F'dak tal-1901 114.742 U fl-1911 għaddit il 200000 u l-lachqet 211.564 Fl-1921 l ewwel għvern responsabbli f-Malta kellu jħuħsib 212.258 r-ħuħ Fl-1931 talat fa' s bis biss 241.621. U fit-ċensiment tal-1948 għaddit 300.000 u laħqet 305.991 li huma 64.370 aktar fis-17 il-sena. Pajizna kiku l-popolazzjoni baqat tila bl-istess proporzjon, inqas ma kien ikollu ilma bizzejja tal La ilma, la djar, la skejjel, la splarijiet, la xor u lanqas flus. Kerem bżon għalek il-kirurġija tal-immigrazzjoni. Sa 30 sen oħra, il-popolazzjoni kienet tilħa il elf kien meħtieġ li tiqqaf madwar 300.000. Fil-fat, il-popolazzjoni illum waqfet madwar 300.000. Dan kien ifisser emigrazjoni ta' xie 100.000 rruħ faċar snin. Malta, il-George Cross Island, kella isem tajjeb mal-Imperu Inglis kollu. L-Australia u l-Ingilterra kienu lesti jajnu u jilqaw il-Maltin. L-Australja id li trittatta l-Maltin li kienu jiddubbaw bl-Inglis a working knowledge of English kiku kienu Inglisi. U matul il-gwerra, il-militar kien ta' biex najtek passata Ingliż li zazax kolla, eluf ta' zazax tal-leva. Lord Strickland fl-amministrazjoni tijaw kien għamel fl-Australja commissioner Malti. Captain Cormi li sewa id-deb. Ħafna zazah tal-ġenerazzjoni tal-gwerra li bil-leva kienu telqu l-irħula tagħhom għamlu għama xulxin. Draw jonfqul flus ħadu xejra ġdida u tħajru jipruvaw xortijom barra. Kulħat kien jaf mal l il-gwerra li il-militar u t-tarsna kienu jispicċaw jibatu eluf tanis nofs il-familji ta' Malta matul il-gwerra kienu jajxu mal-militar. Iżda l-immigrazzjoni wara t gwerra minħabba n-nuqqas ta' vapuri damet ma bdiet. l ewwel li kienet mal ingilterra għax l-Ingilterra i l-iktar pajis ribtana, għax kienem il u kienem il-vapuri li jihdu l-immigranti. U għax barra dawk li jahdmu b'serjeta' fl-Ingilterra b'dew imorru dawk li jħobbu jħajxu blakkarija. U marru xohut mill-lar nis li kenda u tawna fama ħazina. Il-bnidem kwiet jħajx fuq x-xol u f'daru. Waqt il-azzin jateja għal liħ diżonest, jħajx fil-pabs fil-postijiet tal-vizzju jispicċa biex jissemma fil-gazzetti. U għonek, zis-semmeja jkonna niqfu mir-rakkontana l-lum. li qed semmaw Rajt right Malta Timbidel ta' Herbert Ganado. Radio 101 għadu kif waslilkom dan il-program bil permes ġentili tal-familja Ganado. Publikazzjoni Klab Kotba Maltin. Recording engineer John Bruno Ari Manuel Cauki